Il-Kostituzzjoni hija l-ogħla liġi ta' pajjiżna u tul is-snin missirietna kellhom jiġġieldu mhux ftit biex ingħataw kostituzzjoni mingħand il-ħakkiema. Dan sakemm eventwalment inkisbet ukoll dik tal-indipendenza u dik tar-Repubblika. Affarijiet li ta' kuljum noħduhom bħala ovvji bħad dritt tax-xogħol jew id-dritt ta' assoċjazzjoni huma assigurati għaliex qegħdin f'dan id-dokument li biex jinbidel irid ikun hemm qbil wiesa' fil-Parlament. Milan li l-poplu jifhem iktar din il-liġi li tħarsu twaqqaf il-Kumitat għall-Għarfien dwar il-Kostituzzjoni ta' Malta. Franco De Bono, il-President ta' dan il-Kumitat, qal li ilu jitkellem dwar il-bżonn ta' dan il-Kumitat għal snin twal. Il-Kumitat, ovvjament, il-funzjoni ewlenija tiegħu huwa dan il-proċess ta' tarif. Illi l-poplu, illi tinteressa ħafna l-politika, l-poplu ma tinteressa ħafna l-politika, għax fil-fatt anke fl-elezzjonijiet jipparteċipa biħġar. Allura kemm importanti illi f'din l-attività li tinteressa ħafna jkun jaf ir-regoli tal-logħba. Fl-aħħar mill-aħħar il-Kostituzzjoni diki. Il-Kostituzzjoni hija r-regoli tal-logħba politika. Apparti li għandek imbagħad drittijiet fundamentali u rati u affarijiet oħrajn, però huma wkoll li toħloq l-istituzzjonijiet politiċi ta' dal-pajjiż. Il-President tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia faħħar l-inizjattiva ta' dan il-Kumitat li se jitmexxa mill-esperti fil-qasam kostituzzjonali. Ma tistax titkellem fuq il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, li ovvjament huwa frotta dal-Parlament. U biex tirranġa l-Kostituzzjoni jew temenda jew ta' addirittura tagħmel Kostituzzjoni oħra, tiġi f'dal-Parlament mingħajr ma tagħmel għarfien sħiħ fuq il-Kostituzzjoni lil kulħadd għax inti trid il-parteċipazzjoni ta' kulħadd. Fost ix-xogħol li diġà beda jagħmel dan il-Kumitat kien hemm filmati ta' tarif dwar il-Kostituzzjoni Maltija. L-ewwel wieħed sar fl-okkażjoni tal-festa tas-7 Ġunju li se tkun iċċelebrata nhar il-Ħadd.